Bħallum xarejn ir-Renju Unit jiddivorzja mill-Unjoni Ewropea. Jew għall-anqas dak huwa l-ħsieb f'moħħ kulħadd partikolarment l-uffiċjali ewlenin fih dan l-istituzzjonijiet Ewropej. Illum Theresa May se tkun qed tiffaċċja serje ta' voti fil-House of Commons bil-Partit Laburista determinat li jimblokka x-xenarju ta' no deal. Il-vot tal-lum fil-Commons qed jitqies wieħed importanti li jista' isawwar il-futur politiku tar-Renju Unit. Fil-verità dawn se jkunu serje ta' voti fuq emendi għal ftehim oriġinali, ftehim li d-deputati Ingliżi kienu diġà tajrulu rasu meta tressaq fil-Parlament. Waħda mill-emendi tresqet mid-deputat Yvette Cooper f'mossa meqjusa interessanti immens u li taf twassal biex Brexit ikun post. Dan jekk kemm il-darba ma jkunx qbil fuq il-ftehim finali sal-aħħar ta' frar. Il-Labour minħa tagħhom iridu li jekk tgħaddi din l-emenda il-perjodu impost minn artiklu 50 jiqsar u allura minflok posponiment ta' 9 xhur ikun hemm posponiment għal Brexit fuq perjodu iqsar. Emenda oħra tresqet minn Sir Graham Brady u tirrigwardja l-kontroversja kollha relatata mal-fruntiera Irlandiża. L-Speaker se jkun qiegħed isejjaħ għal vot finali fuq dawn l-emendi aktar tard illejla għal ħabta tad-9:30.